Ista Joseph Muscat kellem dwar is-sitwazzjoni finanzjarja ta' pajjiżna u qal li f'dan il-qasam il-gvern għandu jkun trasparenti. Hemm bżonn ta' trasparenza sħiħa fil-qasam tal-finanzi, hemm ħafna bħalissa rapporti għaddejjin through the grapevine dwar x'inhi l-veru sitwazzjoni finanzjarja tal-pajjiż, nies kompetenti ħafna li qegħdin jistaqsu għal aktar trasparenza. Jekk il-Prim Ministru qed jgħid ma nagħmlux ċertu affarijiet nispiċċaw bħal Greċja, qed jgħidilna wkoll li l-aħħar 23 sena kienu falliment sħaħ u li fil-verità il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ma ħax id-deċiżjonijiet it-tajba. Qal li għall-kuntrarju ta' gvernijiet Ewropej, il-Gvern Malti ma derlux li kellu jiddibatti l-kriżi dwar l-ewro fil-Parlament Malti u kien biss wara talba mill-Oppożizzjoni li sar id-dibattitu. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista se jkun qed iqajjem il-kwistjoni tal-immaniġġjar ħażin tat traffiku. Kif jista' jkun Transport Malta twaħħal sena Malta jista' mhux iż-żewġ corporations huma tal-Gvern tiġi nhar il-ħamis filgħodu waqfu nofs Malta min jaf kemm hemm nies waslu tard tax-xogħol, tilfu meetings, tilfu appuntamenti, meta ddeċidew li jgħalqu lejn sħiħa filgħodu jiġi xi ħadd jispjegali kif lejn bħal dik tagħlaqa fit-8 ta' filgħodu. Dawn id-deċiżjonijiet ittieħdu mill-istess persuni li fl-aħħar sena u nofs ippjanaw ir-rotot tal-arriva u li ddeċidew li jsiru xogħlijiet fit-toroq fis-sajf meta pajjiżna jiddependi mit-turiżmu. Qal ukoll li se jkun qed jesiġi risposta mingħand il-Prim Ministru dwar fejn marru l-miljuni ta' flus li nġabru miċ-ċitazzjonijiet maħruġa mill-Wardens. Joseph Muscat qal li Lorenz Gonzi, Mario De Marco, ċermen tal-MEPA u Stim Walker għandhom jerfgħu responsabilità ta' 3500 kont maħruġa mill-MEPA għal ħlas ta' stampar li kienu jibqgħu moħbija kieku ma tkellmitx l-Oppożizzjoni dwarhom. L-istess bħalma ġara fil-każ tal-kontijiet illegali li ħarġu minn Arms Limited. Dan il-Gvern m'għandux ħila ta' maniġjar u ta' ppjanar. Qal li l-inkompetenza ta' dan il-Gvern toħroġ ukoll mis-sitwazzjoni ta' kriżi li tinsab fiha l-qorti kriminali minħabba li l-Gvern daħal b'mod ħażin liġi li tagħti dritt tal-konsultazzjoni ta' avukat waqt l-interrogazzjoni.